Anki qabel ħalli Inselmulkom, sinjuri, u mal-ewwel ngħidulkom li jekk tkunu fit-triq, jew fuq ix-xogħol, jew l-iskola, u taraw xi ħaġa interessanti bagħtuilna hawnhekk. Però toqgħodux tgħidu affarijiet jekk ma tkunux 100% fuqhom. Veru, x'kultant tara xi ħaġa tkun minn għalik illi inċert fuq dik il-ħaġa li qed tara, imma fil-verità, il-verità tkun xi ħaġa oħra, mhux hekk. Qed jiġri f'dan il-każ ara dan ritratt. Qed tara? Omma t-tifla? Le, dik huma żewġ nisa fil-verità huma koppja. Tajjeb, għaliex iż-żgħira milquta minn sidri mill-iżomma u ġera tidher żgħira. Verità mhux żgħira. Le, hija mara. Dik ittella ħafna content fuq it-TikTok tagħha bl-isem ta' Tiny Tixi. U tajt fuq dawn l-affarijiet li ħafna nies jgħidu affarijiet fuqhom speċjalment li jitifla, eċetera, eċetera. Issa semmek problemi kważi ta' xejn. Il-problema tibda meta eżempju raw dan ir-ritratt li huwa ritratt ta' żwieġ tagħhom sewwa u jibdew lil-twila biex nagħmlu hekk jgħiruha li hija pedofilija, insomma, li ma missix tkun daqshekk close mat-tifla, insomma, minn dawn l-affarijiet li tara. Fil-verità m'hemm xejn minn dan għaliex femnikom x'inhu każ għalhekk li tara kunċert li hu dak li qed tajt, tajjeb. U kultant anke dak li tara ħjar ma tajt xejn fuq ħalli ma jitlux. Di taf xi naqra wkoll etikett. Etikett. Għandna meeting mas-Sur Market. Tlaqna. Jiena Raymond Marquette, nagħleb l-etikett, nagħmel kollox perfett. And that's my cat. U dik il-mara tiegħi jivvet iddoq il-klarinet kemm tħobbħi. Sander, all right. Le, raġġo jinta. X'ġejt tagħmel int raġġo? Kif aħna Sur Market? Jiena tajjeb perfett biex ngħidlek hawn fejn qegħdin fuq in-net. Le, fuq il-wanna. Rid ngħidlek illi jiena innotajt illi kodba bħal mod-dizzjonarju Malti fuq l-etikett Maltija ma teżistix. Ija, hemm minni mhux daqstant misla tal-kodba biex nkunu nafu x'ħareġ u maħareġ. Għall-injuranti bħalek hawn diversi stili ta' kodba ngħidu aħna tal-waħx, tifhem? Tal-waħx. Bħal Tanton Grasso. Hemm iktar tal-biża' minnhom ibeżżani, ektib żgħir kara ta' wali żgħir. U mbagħad għandu biċċa minnu tilqata' u tikteb fuq kemm nibża' minnu. Checkbook? Kemm nibża xirrid inħallas in-nies. Insomma, u mort il-librerija u tiskanta raġġo, il-moqżiżaġni, il-kodba li sellif mill-librerija kienu kollha araq, brija, marki ta' swaba, pages mawġejn, ommi. Għax jintużaw imma? Imma nuqqas etikett għandek għalfejn tkun ħarqan u maħmud biex taqra inti raġġo, insomma. Mort għand il-librerija għatlu librar. Għandek tip fuq il-bembux? Mela dilettant. Le, għaxina naqra bil-mod tal-bembux jimxi bil-mod żgur mhux hekk. Tafx qalli raġġo. Qalli bil-qoxra ibsa jew bil-qoxra radba. Għatlu biex trid laqwa li bil-qoxra x'inkella ma jibqax bembux. Jiġibu għarwien. Naħseb għal-ktieb beda jgħidlek. Għal-ktieb. Għal-ktieb. Insomma, qed nitkellimkom fuq il-kodba mhux għax interessani ħafna, imma x'ħankun qed noħroġ ktieb jiena stess fuq l-etikett Maltija. 50 euros għal pre-order, ibatuli internet banking irċevuti mhux ħanati. Imma ma nistax. Tajlek mhux qed nagħti, ġifier nista'. Ara, change subject. All right. Se jkun fih dan il-ktieb. Ma nafx eżatt għax għadna ma ktibt xejn, imma inti idfali 50 euro fl-internet banking u mbagħad tkun taf la joħroġ. Tajjeb, ġifieri. Għax jiena taf xatt. Għatla naqqa 10,000 il-bank nibda nħarbex xi ħaġa. Mhux tajjeb. Bħallitek bla kliem, mhux vera. Ħammur lem raġġo għaliex jien taf min jien? Jiena s-sur Raymond Marquette, espert u issa awtur fuq l-etikett. That's my cat. Dik ivet. Le, dak hija Fred. Idoq it-trombon. Le, bossi suġġett. L-lum assolutament ma tallimna xejn f'dak li huwa etikett sewwa. Ujja, ma. Jekk taraw xi ħaġa li tinteressakom nkunu tafu l-etikett tagħha jibatulna hawnhekk fuq il-WhatsApp. Anke jekk tkunu tiddu tordnaw il-ktieb. Il-ktieb jekk ma jeżistix il-ktieb. Omplen, omplen. Ħanajlex nagħmlu x'għajjejt illum. Aħna ħaniqfu hawn, ħorni qasir u niltaqgħu għal. Vera ħorna qasir bħala. Jiena
Naħoni, ħanurikom xrajna din il-ġimgħa ma jallati biss! Sinjuri, kontu tafu l-bankina hija korsa esklusivament għal ċertu sewwieqa hawn għandna lil dan li apparti l-inkariga tiegħu dilettant tal-bankini. Għax għalfej għandhom jaqbdok id-dwejja is-suq meta tista' tħossok avventurus u s-suq fejn suppost jimxu n-nies. Insa l-liġijiet ta' traffiku għax meta jkun maġġel dan żolulu min-nofs. Tajt qed jittessja jekk is-suspension għadux tajjeb.